Qabel il-mass meeting li sar it-tnejn filgħaxija fix-xara Għawdex, il-mexxej Laburista Joseph Muscat żar il-komunità kummerċjali kif ukoll iż-żewġ banet ewlenin fir-Raba ta' Għawdex. Żjarat li matulhom Joseph Muscat kompla jiltaqa' ma' aktar Maltin u Għawċin sabiex ikun jista' jispjega aħjar il-pjan ta' ħidma ta' gvern ġdid. Joseph Muscat żar il-komunità kummerċjali fi Dukes Shopping Center u tkellem ma' diversi ħaddiema u sidien ta' stabilimenti. Matul dawn il-laqgħat diversi ħaddiema u sidien ta' negozji esprimew il-fiduċja tagħhom fil-pjan ta' gvern ġdid, speċjalment f'dawn il-proposti li għandhom x'jaqsmu mal-Gżira Għawċija. Diversi Għawċin ħadu din l-okkażjoni sabiex jieħdu ritratt mal-mexxej Laburista inkella jitolbuh jiffirmalhom il-ktieb Malta li rrid ngħix fiha. Iż-żjara tal-mexxej Laburista kompliet għand iż-żewġ banet ewlenin fil-Belt Victoria. Matul dawn iż-żjarat Joseph Muscat ġie milquh mill-kumitati u membri taż-żewġ Gażini.